Il-pajjiż għandu bżonn bidla radikali fid-direzzjoni li qabad. Iddikjara dan Kevin Drake waqt il-programm Bla Aġenda. U f'dal perjodu naħseb u jien konvint li l-pajjiż għandu bżonn bidla radikali fid-direzzjoni li qabadna. Għal numru ta' snin Kevin Drake kellu diversi karigi fiħdan il-Partit Nazzjonalista, fejn fost oħrajn kien membru tal-Eżekuttiv u anke mexxa l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista Radio 101. Wara esperjenza ta' aktar minn 20 sena fil-qasam tal-komunikazzjoni kemm f'Malta kif ukoll barra minn Xtutna, Drake kien inħatar direttur tal-komunikazzjoni tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA fis-sena 2006. Fil-programm Bla Aġenda, Kevin Drake qal li l-valuri li kienu wasluh biex jimmilita fiħdan il-Partit Nazzjonalista fis-snin 80 huma l-istess valuri li qed iwassluh biex illum jitkellem favur il-bżonn ta' bidla fid-direzzjoni. L-istess valuri li mexxewni dak iż-żmien huma l-istess valuri li qed imexxuni issa għax qed nara ħafna similaritajiet. Jeħtieġ li nerġgħu nagħtu l-pajjiż lura lill-poplu, jisħaq Drake, biex permezz tal-għaqda pajjiżna jimxi l quddiem. Għandna bżonn nerġgħu nġibu dal-pajjiż lura kollox jiffunzjona f'ċertu armonija. Hekk inħossha jien. U għatem jappella b'messaġġ favur il-ħtieġa tal-għaqda f'pajjiżna. Li taqqat huwa ħafna aħjar milli tifret. Iktar ma ssib, iktar ma tissimplifika biex issib tikketti li jaqdu in-nies iktar aħjar.